Jum wara li tlestew nfetħu toroq tal-proġett tal-ajruport tħabbar li sissa tlesta 70% ta' xogħol infrastrutturali fuq il-proġett tal-Luqa Junction. L-informazzjoni ingħatat f'konferenza tal-aħbarijiet organizzata minn Infrastructure Malta li fiha ta' tarif tekniku rigward żewġ proġetti, il-Luqa Junction Project u l-Kirkop Tunnels and Airport Intersection Project. Ġi spjegati li l-proġett tal-ajruport li hu mifrux fuq 88,000 metru kwadru issa fatallu biss xogħol anċillari primarjament relatat mal-finalizzar tal-proġett bħal żeba tal-linji ta' traffiku, installar ta' dawl u xogħol relatat mat-tisbieħ tal-post. Brabta ma' xi dewmien li kien hemm biex tlesta dan il-proġett il-perit Anton Zammit spjega kif ix-xogħol infrastrutturali tlesta 15 biss wara d-data skedata dik ta' tmiem ta' April minħabba proposta li wresqet il-qudiem il-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma. U s-sistema ġdida kellha tieħu over is-sistema l-antika. Biss, water services talbuna l-ħabta ta' Marzu li jaqdu il-ġis sistemi flimkien, derinna li hija soluzzjoni viabli, derinna li aħjar issa ssir issa milli kieku stess l nistintilef parti minn infrastruttura importanti u kieku stess ikollha ssir snin oħra. Mela allura derinna li għandna nieħdu dik id-deċiżjoni iva u għamilnija. Fil-fatt din is-sistema issa se tkun qed tilqa' f'każ li jkun hemm ħsara biex din il-parti tal-pajjiż ma tispiċċax mingħajr ilma. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon irrimarka li kien hemm żieda fiż-żoni li waqgħu taħt il-proġett primarjament f'toroq li minnhom għadda traffiku temporanjament u li ħafna traffiku li għadda minnhom ħalla effetti negattivi fuqhom. Brabta mal-proġett tal-Junction ta' Ħalluqa magħruf ukoll bħala tad-Dinitroll u li hu mifrux fuq 33,000 metru kwadru tħabbar li sal-aħħar ta' Ġunju se jkunu nfetħu rotot ġodda. Da xahar għall-aħħar ta' Mejju se niftħu triq il-Kunsill tal-Ewropa. Ġifieri il-Kunsill tal-Ewropa in-nies li ġejjin min-naħa tal-airport se tkun iktar faċli biex jibqgħu sejrin lejn Ħalluqa lejn Garibaldi. F'Ġunju se niftħu wkoll rotot ġodda li morru lejn Ħall-Qormi u ser ikollna wkoll rotot ġodda li ġejjin minn triq il-Kunsill tal-Ewropa. Dan fil-waqt li għal wissu mistenni li tinfetaħ ukoll mina li taqt lejn Ħall-Qormi u li bħalissa dejn xogħlijiet brabta ma' sistema ta' storm water għax din iż-żona b'mod naturali tiġbor fi ammont sostanzjali ta' ilma taħt l-art. Il-proġett tal-ajruporti konsisti f'mina ta' 4 karreġġati u flyover fil-waqt li dak ta' Ħalluqa fi 5 karreġġati kontinwi, mina u flyover b'karreġġata kull wieħed. Dawn iż-żewġ proġetti saru b'investiment ta' 21 miljun euro u 11 miljun euro rispettivament, fil-waqt li tnejn kienu kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea brabta mat-TEN-T upgrade.